Inselmilkom il-lejla tajba bħala parti mill-kampanja ta' Bernard Grech, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, qegħdin fuq il-fosos tal-Florjana li huma marbuta mal-festi tal-Indipendenza. Qegħdin hawn biex niddiskutu iż-żgħażagħ fuq quddiem-nett, il-mara fis-soċjetà u l-politika u ekonomija li taħdem għan-nies. Illum ser niddiskutu l-ekonomija li taħdem għan-nies. Medjatriċi Claire Mifsud. Selmilkom. Numru ta' ġrajiet li seħħew fuq livell lokali u internazzjonali poġġew sfidi kbar għall-ekonomija ta' pajjiżna. Biex niddiskutu dawn l-isfidi u forsi anka kif ħanibdlu dawn l-isfidi f'opportunitajiet, illum għadna flimkien din id-diskussjoni flimkien magħna Dr. Bernard Grech u numru ta' persuni minn diversi oqsma fl-ekonomija u oqsma relatati illi magħhom se niddiskuti din it-tema. Ma nistgħux nitilqu b'din id-diskussjoni mingħajr ma nitkellmu dwar l-iktar sfida imminenti immedjata li qed nesperjenzaw bħalissa l-isfida tal-pandemija u l-isfidi li ġabet magħha fuq il-livell ekonomiku. Se nibda bik, Chris, inti ġej mill-qasam tal-ekonomija, x'inhu huma l-isfidi ewlenin li qed tara li ġabet magħha din il-pandemija? Nixtieq nirringrazzjakom tal-istedina. Il-pandemija hija problema globali. U ġiet fuqna ovvjament bħal sajjetta fil-bnazzi fejn l-ekonomija s-sena l-oħra u fis-snin passati kienet tikber beverage lokali ta' 7%, 6% termini reali u ovvjament dis-sena qed inħossu daqqa ekonomika li ovvjament fil-istorja riċenti ta' dan il-pajjiż ma rajniex bħala. Però nixtieq biex nibda nispjega l-impatt ekonomiku, nibda b'kuntest. Ovvjament, the main drivers tal-ekonomija f'dawn l-aħħar snin kienu t-turiżmu, kien hemm il-bieħ tal-passaporti l-IIP, l-expats fejn kellek foreigners qed jaħdmu lokalment, allura daw jikkonsmaw kienu qed jiġġeneraw kienu impjegati wkoll u kienu qed jiġġeneraw valur miżjud fl-ekonomija u inti wkoll għandek l-element li kien importanti ħafna tal-parteċipazzjoni tal-mara. Ġifieri waħda mill-għodot li ġew implementati tajbin ħafna kienu il-child care centers li il-parteċipazzjoni tal-mara għenet ukoll biex l-ekonomija tikber. Issa awtomatikament jew tlieta minn dawn l-erba' ġew affettwati mill-pandemija. Meta nitkellmu fuq turiżmu għandek minn turiżmu li kien qed fl-ammonti ta' arrivals f'sena kienu jlaħqu 2.7 million u spiża ta' 2.2 billion euro fis-sena fl-ekonomija Maltija, ovvjament da ġiet weħolt, kellek setturi fl-ekonomija kien hemm shutdown minħabba ovvjament il-partial lockdown li kien hemm fuq ċertu setturi, għandek il-bieħ ta' ċittadinanza minħabba problema ta' reputazzjoni naqset mhux minħabba il-COVID imma minħabba raġunijiet oħra ta' manivalli forsi l-qudiem ikollna l-opportunità li nispjegawhom ukoll u l-parteċipazzjoni tan-nisa għandek massimu ta' kemm inti tista' tattratta nisa li jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol mela tlieta mill-erba' pilastri ekonomiċi li waslu biex l-ekonomija tagħna fl-aħħar snin tikber, ovvjament ġew affettwati b'mod dirett fil-pandemija. Issa ovvjament qabel ma nibdew nitkellmu b'mod tekniku, ovvjament nippruvaw nispjegaw b'mod li jifhimna kulħadd, inti tibda b'kuntest u l-kuntest huwa li l-pandemija qed taffettwa l-ekonomija billi qed tħalli iktar ansjetà fuq in-nies. Għandek elementi ta' konsens, inkwiet li n-nies jitilfu il-post tax-xogħol tagħhom. Konsens ukoll li għandek problemi fuq is-saħħa tiegħek minħabba l-pandemija, fuq is-saħħa tal-vulnerabbli, tal-familjari tiegħek. Tibda mbagħad tidħol konsern ukoll fuq kemm inti ħatilqa' biex tilqa' l-commitment ta' pagamenti finanzjarji li inti jkollok u ħafna affarijiet oħra. Issa ovvjament skont il-forecast uffiċjali tal-Bank Ċentrali ta' Malta, l-impatt ta' di il-COVID tal-pandemija għas-sena 2020 kienet li f'termini ta' attività ekonomika il-pandemija ħataffettwa
l-ekonomija Maltija bi 13%, ġifieri. Il-kejk ta' dak il-valur li qed nipproduċu fl-ekonomija Maltija se jonqos bi 13%. U biex ħanirkupraw dak għandna bżonn 3 snin, ġifieri qed ngħidu li f'punt fit-2022 aħna għadna qed nirkupraw dik l-attività ekonomika li rajna fl-2019. Issa ovvjament biex nikkonkludi l-intervent tiegħi hemm 3 prinċipji importanti xogħdot nistgħu nużaw f'termini ekonomiċi. Inti għandek il-miżuri tal-gvern bħala wage support. Però l-wage support qed nippruvaw ngħinu l-impjiegi ma jintilfux, però sfortunatament min qiegħed fuq il-wage support schemes għandu ġiffaċċjat b'nuqqas ta' income. Għandek element fejn inti il-kumpanija tipprova tgħinhom billi issostni l-operat tagħhom, tgħinhom fi cash flow u tipprova tgħinhom fil-kost tagħhom bħal huma kirjiet u spejjeż operattivi oħra. U mbagħad it-tielet punt inti għandek element fej qed tipprova il-miżuri li qed tagħmilhom tal-imotu maniera li tistimula domanda biex inti għattejn il-kumpaniji kollhom introjtu. Dak ma jfissirx li huwa il-traġit finali. Minn hemmhekk wara li nkunu għaddejna minn daw il-fażijiet, irridu nibdew naħsbu l-qudiem f'dak li hija master plan ekonomiku għal kull settur fl-ekonomija u l-iktar ħaġa importanti li ekonomista jagħti importanza fuqha huwa l-investiment li inti awtomatikament bħalma l-konsumatur għat lura minħabba l-konsens, il-kumpanji joqogħdu lura milli jinvesti u meta ninvestu ma jfissirx li l-gvern biss irid jinvesti. Jiġifieri ħansemmi eżempju biex inkun iktar ċar. L-airport. Kulħadd jaf li biex insostnu dak in-numri ta' turisti li kellna l-airport għandna bżonn nespanduh u kien hemm fil-pipeline 100 miljun proġett f'dak li huwa investiment. Minħabba l-problema fit-turiżmu u ċ-challenge li għandna fit-turiżmu, dak l-investiment waqaf. Ovvjament ma jistax inħallu sitwazzjoni u nkunu passivi fuqha, ġifieri l-gvern b'mod għaqli mal-stakeholders kollha ikun hemm inizjattivi bil-għaqal biex ma jaqtawx qalb lill-investitur, anzi nippruvaw li l-investitur intuhom jew capital allowances jew inizjattivi fiskali oħra biex dak l-investiment isir. Biex meta ovvjament kilba min irid l-affarijiet imorru lura l-normal f'sentejn li toħra, awtomatikament imbagħad ma kreawx disruptions meta t-turiżmu ikun reġa' beda jippikja. Naħseb jiena f'dat punt huwa ġast ejja ngħidu hekk appetizer tal-isfidi sħaħ li għandna ekonomiku li għandna l-pandemija li qed taffettwa l-ekonomija Maltija kif ukoll ovvjament il-pajjiżi l-oħra fl-Unjoni Ewropea u d-dinja. Meta nkunu qed insemmu l-ekonomija l-isfortuna jila ħafna drabi ma nkunux qegħdin naraw xi ħaġa stratta, mentri wara l-ekonomija hemm impjiegi, hemm familji. Mark, inti ġej mis-settur tal-impjiegi taħdem fil-qasam tar-reklutaġġ u l-familjari ħafna ma' dan il-qasam. Xi sfidi ġabet magħha u forsi wkoll opportunitajiet ġodda, ma nafx eżempju nista' nsemmi l-e-commerce eżempju jew it-teleworking illi ġabet magħha din il-pandemija u kif allura nistgħu nħarsu lej anka forsi bħala opportunità wkoll. Jiena naħseb li waħda mill-ikbar sfidi li għandna bħalissa u allura taffettwa kollox il-konsum, l-impjiegi, hija l-inċertezza. L-inċertezza hija l-ar ħaġa li jista' jkollok. Kważi aħjar tkun taf jekk intix tajjeb jew ħażin milli l-inċertezza. L-inċertezza hija l-ar state of mind li jista' jkollu bniedem. Ovvjament, jekk ħanibdew fuq negattiv, jiena nippreferi mbagħad nagħlaq bil-pożittiv. Għandek it-telf tal-impjiegi żgur. Għandek imbagħad il-każ fejn numru ta' kumpaniji pereżempju anke aħna meta nikkuntattjawhom biex naraw jekk għadhomx qed jagħmlu recruitment jgħidulek bħalissa qed nifoka biex inżomm li għandi mhux biex inżid. Ġifieri anke l-labor market hemmhekk fejn qabel kellna labor market dinamiku ħafna, ġifieri pre-COVID konna f'sitwazzjoni fejn anke kumpaniji li ġeneralment kellhom l-approach iktar konservattiv, tant kienet għaddejja b'ritmu maġra l-ekonomija u tant kienet dinamika illi kienet dieħla tendenza illi joffru il-job
lill-kandidat meta jogħġobhom fl-ewwel interview. Waqt l-interview, kandidat għoġbok biex ma titilfux għax kif joħroġ minn hemm kapaċi jiċċekkja l-mobile u jsib xi offerta jew tnejn, kienu joffrulu mill-ewwel. Dika jiena ġej mill-qasam tal-HR propjament, ġej għamilt il-fuq minn 15-il sena naħdem fil-Human Resources. U dik it was a big no-no under normal circumstances. You never offer, għas jekk kandidat vera jogħġbok, ma toffrilu fl-ewwel interview, xanka fuq mill-livell ta' business titlef il-bargaining power. Però dik kienet dieħla u issa morna kważi l-estrem liħor illi mhux ħanajt hemm staġnar imma ftit din il-bot. Mill-lat pożittiv, però tajjeb ħafna illi kollha tagħna f'ċertu comfort zones u aħna bħala bnedmin imdorrin illi jekk oġġett jaħdem ftit nies jisfidaw lilhom infushom u jaraw x'jistgħu jagħmlu differenti u jistgħu jagħmlu aħjar. U llum COVID u rietna speċjalment il-lockdown wera illi ċertu xogħol illi kien isir f'uffiċċju, illum qed isir mid-dar. In-nies huma xorta produttivi, jiena wieħed minn dawk illi nemmen tallimta wkoll fl-esperjenza tiegħi meta ħadimt fil-gaming illi n-nies teżaminhom fuq il-produttività tagħhom jista' jkollok xi ħadd illi jidħol fl-uffiċċju fit-8 ta' filgħodu u jagħmel sa 6 ta' filgħaxija. Imma fil-verità jkun ta' satej xogħol. Jista' jkollok xi ħadd li jaħdem 4 sigħat jew 6 sigħat u jkunu 6 sigħat produttivi. L-importanti hija l-produttività. U jekk il-fokus isir fuq il-produttività u n-nies inħalluhom jaħdmu mid-dar, inħalluhom jaħdmu anke b'mod remot, jiġri qabel pereżempju waħda mill-isfidi u speċjalment dinha xi ħaġa li Malta nistgħu nigwadanjaw ħafna minnha Malta għandna d-diffikultà tal-fatt li aħna gżira. Mela bniedem biex jiġi Malta anke minn barra irid jitlaq pajjiżu, jiġi bil-blajru u bażikament jinsa l-ħajja li kellu hemmhekk u jiġi hawnhekk. Differenti pereżempju għandi ħbieb tiegħi li jaħdmu Luxemburg u jgħixu fil-periferija għaliex il-kera jarħas. Malta dawn l-affarijiet ma sax tagħmelhom, jekk ġejt Malta tiġi Malta u tittestattilja hawnhekk. U naħseb li dan aħna bħala pajjiż nistgħu nużawh bħala vantaġġ. Fis-sens li jekk għandek xi ħadd li huwa bbażat il-Greċja, xi ħadd li bbażat South Africa, xi ħadd li bbażat l-Ingilterra, wherever. Jekk it-time zone mhix fattur importanti, inti dak il-bniedem jista' jaħdem għall-kumpanija tiegħek mingħajr ma tonfoq dawk il-flus kollha x-relocation hija expensive ħafna. Ġimra ma toħol flus tal-relocation, u minn għandek il-riskju. Illi dik il-persuna se tiġi għaw bil-familja u forsi xi membru tal-familja ma draċ mill-lat ukoll finanzjarju. Kumpanija tista' tifranka ħafna flus għaliex il-real estate u expensive ħafna. L-uffiċċji huma flus. Jekk inti għandek mitruħ jaħdmu miegħek, pereżempju. Uffiċċju ta' mitruħ għandek bżonn ċertu ammont ta' square meters. Mekk inti ħażhom uffiċċju fejn iżżomm il-core meetings u allura pereżempju iżżomm uffiċċju jgħidu ta' nofs. Inti diġà naqqast il-requirement bin-nofs, allura ħad tifranka wkoll numru essenzjali ta' flus fil-kera. U din għedin narawha wkoll. Għandna numru ta' klijenti illi qegħdin jaddottaw din l-istrateġija illi ħajbidlu l-uffiċċji ħajmorru f'post iżgħar. Ultimately wkoll igawdi l-ambjent. Għaliex jekk qabel kellna bżonn numru ta' uffiċċju, numru ta' square meters biex nakkomodaw il-businesses li ġejjin, jekk dawn se jkollhom requirement iktar baxx allura għandna bżonn nibnu inqas. Illi mill-lat ambjentali huwa tajb. Ovvjament l-industrija tal-bini ma tieħux gost, però naħseb li hemm modi oħra kif wieħed jista' jirriġenera l-bini u jżomm ir-ritmu ekonomiku minn dak il-lat għaddej. Jekk tippermettili Mark, fil-fatt fuq dan li għadek kif qed tajt, jidher li ma nafx jekk taqblux miegħi illi donnu hemm diffikultà għaliex għalkemm hemm il-vantaġġ li qed inti għaliex ekonomikament huma ikollok inqas pejjeż biex topera, però fir-realtà iż-żieda li kellna fil-bini u anke ovvjament in-numru ta' kumpaniji li kienu jużaw binijiet kbar, minħabba sitwazzjoni preżenti llum għandek kważi kumpaniji li m'għandhom bżonn jikru aktar jew ma jixtiequx jikru aktar proprjetajiet li anke minħabba nuqqas f'daqqa waħda ta' expats li anke telqhom il-pajjiż li m'għandhomx jinkrew. U allura hemmhekk għandna xi ftit jewwis milli qed tifhem u milli qed ninnota jiena u milli qed jgħidu li wkoll għandna wkoll challenges ġodda. U allura kif qed tajt inti rridu naħsbu anke wkoll f'modi differenti ta' kif anke nistgħu nixprunaw anke l-użu ta' dawn il-binijiet għaliex ovvjament waħda mill-pilastri wkoll anke tal-ekonomija u anke min investa fihom jista' jkollu diffikultà f'dak is-sens. Però jekk kalmitna xi ħaġa din is-sitwazzjoni tal-COVID,
Naħseb għal-mitna ma nafx kif taħsbu jentom, ħaġa xejn mu garantit. Fi dak li aħna konna naħsbu li ħajbqa' għaddej mod naturali l-qudiem ħajbqa' jisteppjaw jikber, għalkemm irridu nkunu onesti kulħadd kien jitkellem li din il-bużżieqa qed tikber malajr wis u jista' jkun li tinfaqa'. Żgur ħadd ma kien qed jimmaġina ħadd tinfaqa' b'dal mod u daqshekk malajr. Ma fir-realtà għall-mitna li xejn mu garantit, u kemm huwa importanti illi anke meta jkollna l-esperti ekonomiċi illi jaħsbu anke wkoll mhux biss f'din il-pandemija u fl-effetti tagħha nitalmu minnha anke wkoll fuq ċirkustanzi differenti illi jistgħu jiġu ma nassumux illi xejn mu se jiġri. Però l-mitna wkoll pandemija ma nafx jekk ukoll taqblux hawnhekk illi fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem kapaċi jivvinta malajr, kapaċi jbiddel malajr, kapaċi jirriġenera anke l-ħsibijiet tiegħu malajr u naħseb illi kien hemm f'diversi negozju f'diversi anke moqsma ekonomiċi kien hemm min innexxielu jkun innovattiv. Inti semmejt morna mill-ewwel fuq l-internet, fuq il-digital use ukoll aħjar, sibna mill-ewwel soluzzjonijiet. U allura rridu naħseb għan obbligu li anke l-esperti bħalkom jibdew jitilqu mill-possibilità ta' soluzzjonijiet anke l-lum għadna ma ħsibniex fihom. Naħseb li din hija importanti, ma nibqgħux ngħidu imma dik hija challenge, ma dik hija diffikultà, ma dik hija remota. Ir-remot illum sar possibilità u sar possibilità iktar probabbli milli konna naħsbu qabel. U allura hemmhekk qed naraw ukoll l-opportunità illi nistgħu possibilment anke nsibu modi ġodda ta' kif anke l-ekonomija ħaġa jkollha iktar bilanċ anke ta' investiment. Jien naf mill-ftit li naf jiena meta jkollok investiment pereżempju fil-currencies differenti ma jinvestulekx biss. Currency waħda ma jinvestulek biex inġib eżempju f'currencies differenti biex inti jkollok il-portafol bilanċja just in case ifalli wieħed u l-ieħor jakkwista l-valur. U naħseb li f'dan is-sens għandna bżonn allura ekonomija ma nafx taħseb Chris, ma nafx taħsbu intom illi jrid ikollha wkoll iktar pilastri biex jekk ifalli wieħed ikun hemm il-pilastri l-oħra li jkunu qegħdin isostnu. Jekk nibqgħu biss ma nafx jekk taqblux miegħi, nibbażaw biss fuq il-konsum ġanna bħalma qatt ma meġrajn laħan iġru il-konsum f'daqqa waħda waqaf isu l-vit ingħalaq u l-banju nixef mill-ilma. U allura kemm huwa importanti għaliex l-impjiegi verament qegħdin jintilfu, in-nies verament qegħdin inbagħtu u ħafna nies mill-istil ta' ħajja li kellhom illum marru għal stil ta' ħajja iktar ridotta. Li jinkwetani huwa illi kif diġà rajna wkoll ix-xahar li ieħor minn riċerka anke minn statistika li ħarġet mill-Unjoni Ewropea illum għandek 82,000 persuna f'Malta li qegħdin fir-riskju tal-faqar. Dan qed jiżdied u din mhix riċerka li saret fuq dejta tal-lum imma fuq dejta ta' ftit żmien ilu. Allura jekk ikollha ssir illum nibża li dan l-ammont qed ikompli jikber. Naħseb għandna obbligu wkoll bħala persuni fis-settur, bħala politiċi, sewa bħal kull min b'xi mod huwa involut illi nsibu soluzzjonijiet malajr kemm jista' jkun. Il-politiku għandu obbligu, però għandna obbligu wkoll kollha flimkien u rridu nifhmu li s-soluzzjonijiet ma jiġux biss mit-teorija ma jiġu wkoll mill-esperjenza li għadna kif issa għexna wkoll flimkien. Permettili nibni ftit fuq l-aħħar punt li semmejt inti, Dr. Grech. U hawnhekk għandha ħallilek, Mariella. Jekk tagħlim oħra li ħadna inti Bernard semmejt għamilt referenza għal problema tal-faqar. Tagħlim oħra li tatna din il-pandemija kienet propju illi l-ekonomija ma tistax tittieħed bħala settur għalija imma hija wkoll marbuta ma' setturi oħrajn bħal is-settur soċjali, is-settur ukoll tas-saħħa. Qatt iktar minn dan iż-żmien ma rajna din ir-rabta kbira bejn l-ekonomija u s-saħħa. Inti ġejja mis-settur tas-saħħa, inti farmaċista kif esperjenzajtu din il-pandemija x'lezzjonijiet ħadtu minnha u kif iffaċċejtu l-isfidi li ġabet magħha? Ifhem, kienet sfida li qatt ma konna noħolmu li għan niffaċċjaw għax letteralment konna d-deċiżjonijiet ħadnihom minn ġurnata għall-oħra sabiex niffaċċjaw l-isfidi u biex inkomplu nagħtu s-servizz għax aħna ma stajniex nieqfu mis-servizz tagħna. Qed insemmu ekonomija b'saħħitha. Biex ikollok ekonomija b'saħħitha għandek bżonn in-nies ikunu b'saħħithom, kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Sfortunatament meta il-każijiet kienu qed jerġgħu jibdew jiżdiedu fil-bidu ta' Lulju kien hemm ċertu attitudni le ma nagħlqux għax inkella l-ekonomija
l-ekonomija mhix ħatibqa' b'saħħitha, imma jekk jkollok il-pazjenti bil-COVID, numru kbir ta' pazjenti bil-COVID, awtomatikament l-ekonomija ma tibqax b'saħħitha. Allura kien fatt li dispjaċina ħafna li d-deċiżjonijiet damu ma ttieħdu. Waqt il-COVID ukoll esperjenzajna nuqqas ta' mediċini, shortages kbar, konna t-nisperjenzawhom qabel ħabba l-fatt tal-Brexit, imma mbagħad ħabba l-COVID esperjenzajnihom aktar. Ħabba l-fatt li ċ-Ċina li hija main exporter tal-materja prima naqset il-produzzjoni tagħha, stockpiling minn pajjiżi oħra, kif ukoll nuqqas tat-trasport. Imbagħad kien hemm ukoll l-aspett indirett, rajna żieda fil-mart mentali, sfortunatament. Jiġifieri, alright, l-ekonomija għandha tibqa' tikber, għandna nerġgħu niġu fuq saqajna, imma rridu nieħdu ssib ukoll in-nies. Għax in-nies jagħmlu l-ekonomija mhux il-flus biss. Interessanti ħafna. Konna qegħdin anke ngħidu għadi u inti spjegajta b'mod vera iktar espliċitu. Ma jistax ikollok saħħa mingħajr ekonomija b'saħħitha u ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha mingħajr is-saħħa tal-bniedem. U inti għamilt aċċent tajjeb ħafna s-saħħa fiżika u s-saħħa mentali tas-sew każ. Ma nixtieq anke noħroġ ftit minn din tal-COVID li hija xi ħaġa pjuttost kera u li ħafna nies batew minnha, imma naħseb illi tatna l-opportunità l-COVID li napprezzaw anke ħafna affarijiet illi forsi qabel konna neħdu for granted. Fosthom il-frontliners, fosthom intom l-ispiżjara, nurses, carers, kull min jaħdem fl-isptarijiet tagħna fid-djar tal-anzjani, kull min anke jsuq tal-linja lija kien frontliner għax kien kollu xorta kellu jipprovdi s-servizz min jiġbor l-iskart. Kull min b'xi mod kellu jibqa' dej bis-servizz tiegħu minkejja li kulħadd mar jingħalaq ħanejdu hekk għall-irdoss u għall-protezzjoni ta' daru, ma kien hemm ħafna nies li kellhom jibqgħu jaħdmu u jagħtu s-servizz tagħhom b'sagrifiċċji anke kbar personali. Nafu min kellu jitlaq mid-dar tiegħu biex ikun jista' jkompli s-servizz u jibqa' b'saħħtu u ma marraċ li tal-familja. Imma naħseb li tatna l-opportunità li napprezzaw aktar il daw in-nies fosthom in-nurses. Jiġifieri u daw il-frontliners kollha fejn naħseb illi fl-ekonomija bħalma jaf kulħadd il-pagi huma differenti. U hemm setturi jiena bħal qasam tal-gaming pereżempju li huwa settur importanti fl-ekonomija, l-impagi hemmhekk huma għoljin jew kienu għoljin ħafna. Fil-waqt li n-nurses li huwa servizz, biex nsemmu wieħed mhux għax l-oħrajn mhux importanti, li skoprina kemm hu servizz vitali sewwa għal pajjiż, forsi ma konniex biżejjed qegħdin napprezzaw il-ħidma u allura anke l-paga hemmhekk ma tirrispettax u ma tirrispekjax l-importanza li l-istess frontliners għandhom fis-soċjetà. U naħseb dawn huma affarijiet li rridu nagħtu kasom ukoll. Jekk verament irridu soċjetà li tkun ġusta u li timxi l qudiem irridu nirrispettaw anke l-bżonnijiet fosthom l-għalliema. Kemm huma importanti l-għalliema. Imma sfortunatament ma ntuhomx l-attenzjoni l-importanza meħtieġa. Allura anke hemmhekk il-pagi f'dan is-sens irridu nirrikonoxxu verament l-importanza anke minn dak il-lat. Imma kemm verament il-COVID allura qed ittina din l-opportunità li napprezzaw aktar dawn is-setturi. Ħanimxu nara li l-mittema tal-COVID għax isna uħilna ftitu ħanimxu ktar għal setturi oħrajn ma għanna li l-Glen ġem mis-settur tal-gaming ilu 16 sena kważi mill-bidu tas-settur f'pajjiżna u rajt dan is-settur kollu jiżviluppa. Kif tħares lejn dan is-settur illum u xi sfidi u opportunitajiet taħseb illi tara inti f'dan il-qasam? Ovvjament, opportunitajiet u sfidi hemm kemm trid fil-gaming. Biex naċċa ma' dak li qal Mark anki Bernard l-ewwel fuq tal-COVID kif effettwa speċjalment il-remote working. Hija naqbel perfettament, ġifieri offrit opportunitajiet interessanti ħafna u ħafna kumpaniji għadhom s'issa jaħdmu remotely from home. Infatti hemm ħut kumpanija ħajbqgħu sal-aħħar tas-sena biex ikunu anki jiġġalu n-nies tagħhom iħossuhom aktar safe biex jaħdmu hemmhekk. Iżda din hija wkoll double-edged sword fis-sens li fejn qabel kif qal sewwa Mark biex iġġib xatt minn barra hija quite expensive. Allura kienu jfittxu n-nies iktar lokalment biex ipattu għal dawk in-nies li forsi ma stawx iġibuhom għax ikunu iktar għoljin. Issa fil-fatt li jistgħu jaħdmulhom remotely from abroad, tihom l-opportunità li speċi jmorru direttament għal nies li jgħixu barra ma jfittxux fil-local market għal nies Maltin. Reċentement kien hemm survey tal-MGA wkoll fejn qalu
li 9% biss tal-istudenti gradwaw jispiċċaw jitlu fil-gaming. U dan huwa anki fattur ħabba li 21% tal-fattur li ma jibqaw unfilled dar-roles huwa li huwa qualifications. U 28% ħabba lack of work experience. Dan ifisser li kważi 50% huma effettwati mill-edukazzjoni jew nuqqas edukazzjoni. Fatt 20% tal-kumpanija jgħidulek m'hemmx biżejjed kwalifiċi għal biex tidħol f'ġol gaming, biex kun saw in-nies jitlu ġol gaming. Din xi ħaġa definitivament rridu naħdmu fuqha fil-xhur anke snin li ġejjin. Nien naħdem ħafna barranin, u ħafna barranin kważi kollha jispeċifikaw l-istess problemi, pereżempju l-kirja għolja u l-cost of living li dejjem jibqa' jiżdied. U anke ċertu nies jispiċċaw jitilqu lura xi jaraw li jgħidulek għall-istess paga wara tnaqqas il-kirja, wara tnaqqas li mill-cost of living u kollox, nispiċċa might as well ngħix f'pajjiżi u naħdem ġobb ieħor u l-istess inkun. Hemm il-problema wkoll li semmu ħafna tat-traffiku tal-parking li għalihom l-smog u t-traffiku u l-parking kollu huwa fattur negattiv ħafna li jimbuttom. Hemm ħafna proposti sta tagħmel biex tipprova downtejnhom għal dawn l-affarijiet. Imma kif qegħdin bħalissa qegħdin naqra forsi rridu ngħinhom aħjar. Mbagħad għandna kif għadna dawn il-post-COVID effects fejn qisu minn bejn nofs Marzu sa nofs Ġunju, speċjalment dawk il-kumpaniji li huma affettwati aktar mill-sports betting, il-revenue tagħhom niżel drastikament. ċertu kumpaniji spiċċaw anki min qata il-pagi anki temporanjament, min kellu jagħmlu redundancies u kien hemm anki min għalaq. Settur ieħor li xtaqt li nagħlqu bih issa li x'nankanet noqorbu lejn it-tmiem tal-taħdita tagħna huwa s-settur bankarju, settur li kif nafu ukoll qed jiffaċċja numru ta' diffikultajiet. L-ewwel Chris għamel referenza wkoll rapport tal-Manival li xtaqt ilhom referenza wkoll għalih, ma nistgħux niddiskutu l-ekonomija minn ma niddiskutu dan ir-rapport li ħreġ fil-jiem li ġejjin. Xtaqt li tagħti inti wkoll il-fema tiegħek dwar x'taħseb li se jkun hija tiġu x'inhuma l-isfidi ewlenin f'dan il-qasam. Iva, il-Manival ovvjament huwa issue kurrenti illi ila ġejja sal daw l-aħħar xhur. Kif nafu, sfortunatament il-pajjiż falla fuq numru konsiderevoli ta' kriteri f'dak li rigwarda it-tests illi jagħmlu il-Manival innifishom u ovvjament il-pajjiż qed jirriskja issa li jitpoġġa fil-famuża lista l-griża. Il-konsegwenzi ta' din lista l-griża huma forsi n-nies mhux daqshekk qed jirrealizzaw xi tfisser. Però fil-verità once li l-pajjiż jitpoġġa f'din il-lista ħajkun hemm konsegwenzi kbar bażikament f'kull qasam fil-pajjiż. Il għaliex once illi pajjiżi barranin jaraw l-Malta li edha f'din il-lista hija l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea din li ħatkun jekk titpoġġa f'din il-lista tkun fiha. U allura ħafna mill-business li ġej minn barra dawn jaqtaw qalbhom u ma jkunux iridu speċi jiċċabsu ħnuż l-kelma jiċċabsu ma' pajjiż illi għal din il-lista. Bħala settur bankarju inna niffaċċjaw diffikultajiet u inna isu 10 snin mill-inqas bejgħod u ieħor. Il-problema illi nara illi fejn Malta qabel kienet titqies bħala pajjiż illi kien kapaċi joħroġ mill-mewġa tal-kriżi finanzjarja u anki fil-kriżi tal-Libja, pereżempju, konna fuq fhom kulħadd pożittivament. Illum sfortunatament qegħdin fuq fhom kulħadd negattivament minħabba dal-imbierek Manival. Każijiet li ġu f'moħħi li huma konsegwenza tal dawn il-failings li kellna fit-testijiet. Per eżempju, naf li kien hemm diffikultajiet kbar fejn jidħlu il-correspondent banks
speċjalment fuq id-dollaru Amerikan. Illi din qed tipprekludi banek milli jitrejdjaw bażikament f'din il-currency u kollha konsegwenzi kbar. Mill-lat personali jien nista' ngħidlek ukoll li anka ikonna klijenti li jgħidulek isma' jiena qed insib diffikultà kbira biex nibgħat il-flus Malta għax il-bank tiegħi qed isaqsini għaliex għandek kont, għaliex trid tiftaħ għaliex ftaħt kont Malta. Notara u avukati barra jirrifjutaw li jiffirmaw kontratti magħna għaliex purament qegħdin Malta. F'dawn huma ftit mill-konsegwenzi illi jista' jkollok jekk Malta titpoġġa fil-lista griża bażikament. Dan jippreokkupani għax fir-realtà anke jiena smajt u infurmat illi anke jkun hemm min u hemm min laqqas irid iġib f'Malta l-investiment tiegħu. Ġifieri għandna naqra x'effett tikraħ sfortunatament mhux ġab fuqna l-manival għax il-manival huwa konsegwenza tal-problema, imma ġab fuqna sfortunatament il-ħsara kbira illi sfortunatament il-politiċi f'dal każ fil-qasam mill-gvern sewwa minħabba l-abbuż u minħabba nuqqasijiet kbar li wettqu u minħabba iktar u iktar illi ma teħdux passi legali kif suppost u kien hemm sfortunatament kontroll biex dawna ma jieħdux passi biex l-istituzzjonijiet tagħna ma jieħdux passi u konna ngħidu mod ċar li l-istituzzjonijiet tagħna mhux qed jaħdmu illi rule of law f'Malta sfortunatament fallit f'ħafna aspetti u kien jgħidulna illi aħna qegħdin nimmaġinaw. Imma din hija r-realtà. Ġifieri il-Partit Laburista u din qed nagħmel kumment politiku jekk tippermettuli ġabna f'din is-sitwazzjoni. U jew aħjar l-erba' persuni li ħakmu l-Partit Laburista ġabuna f'din is-sitwazzjoni. U il-manival, it-testijiet li għadek kif semmejt inti li qegħdin infallu fihom huma biss konsegwenza ta' dan għaliex isem Malta sfortunatament illum madux bħalma kien qabel u allura isem Malta llum niżel l-isfel sew. Li jippreokkupani wkoll short term illi biex issa nirkupraw u nippruvaw ma nfallux minn dan it-test u jalla ma nfallux minn dan it-test għaliex il-riperkussjonijiet ikunu fatali għal ħafna impjiegi ma ħafna wkoll negozji tajjeb u anke banek jista' jkun ukoll biex ma nfallux minn dawn it-testijiet il-gvern qed jieħu u anke l-istituzzjonijiet issa fl-aħħar qegħdin jieħdu ħafna miżuri kbar neċessarji però li wkoll minnhom infushom għax qed jiġu implementati malajr u b'saħħa kbira qed ibagħtu ħafna wkoll professjonisti fil-qasam u anke istituzzjonijiet u kumpaniji li f'daqqa waħda tikollhom piżijiet kbar ġodda biex jottemperaw ruhom ma' leġijiet ġodda jibsa li qegħdin jitlu biex kemm jista' jkun affarijiet isiru sew ma' dan huwa għandu impatt ukoll anke finanzjarju fuq l-operat tagħhom. Għaliex altru għandek bank li jrid isegwi ċertu liġijiet u neċessitajiet ġodda, moltu jkollok kumpanija żgħira ta' forsi 10, 20, 30 ruħ li allura l-istess piż fuqha se jkun devastanti. U din hija realtà. Kemm huwa importanti li jittieħdu miżuri, però dan huwa riżultat sfortunatament ta' politika ħażina, ta' politika żbaljata u ta' kontroll tal-istituzzjonijiet tagħna. Kemm huwa importanti malajr kemm jista' jkun nerġgħu innatfu isem dan il-pajjiż. U din hija x-xewqa tiegħi illi anke jiena din il-pass li għamilt biex nipprova nkun biex noffri s-servizz tiegħi bħala kap tal-Partit Nazzjonalista irrid naħdem biex verament ikollna governanza tajba, biex verament isimna f'dan il-pajjiż u fid-dinja ikun verament jerġa' bħal isem Malta jola l fuq. Da mhux se jsir waħdu, irid isir bil-ħidma tal-politiċi, iktar u iktar bil-ħidma ta' kulħadd biex kull professjonista, kull ħaddiem f'kull settur verament jagħmel xogħlu sew u allura ma nibqgħux nħallu lill-politiċi tagħna jieħdu miżuri jew ma jieħdux miżuri jew jikkontrollaw l-istituzzjonijiet. Hawnhekk allura rrid insejjaw ukoll is-soċjetà ċivili illi flimkien mal-Partit Nazzjonalista ħadmet ħafna biex tikkumbatti dan il-ħsara fir-rule of law għaliex irridu nifhmu li r-rule of law jew aħjar in-nuqqas tagħha iva long term u qed nesperjenzawha teffettwa ħafna l-ekonomija. Allura l-inċertezzi li semmejtu intom qabel il-COVID daw kollha flimkien qegħdin jeffettwaw l-ekonomija. Jiena fiduċjuż, anzi jiena konvint li jekk verament inkunu nerġgħu serju integri bil-mod kif nagħmlu l-politika u nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom sew
b'mod autonomu u skont il-liġi iva nistgħu naffaċċjaw dawn il-kriżijiet u nistgħu nerġgħu lil Malta u għawdex tagħna intellawhom fil-livell onorabbli illi jixirqilhom f'Malta imma anke wkoll internazzjonalment u jħarsu jerġgħu lejn Malta bħal dak il-pajjiż diċenti u tajjeb illi tista' tagħmel business magħna, tista' tiġijaw u tagħmel l-investiment tiegħek, tista' tiġijaw u tonfoq il-flus għaliex inti partner ma' Malta iva ikollok unur illi qed tipparteċipa anke fl-ekonomija tagħna. Tapprezzaw li l-ekonomija tema wiesa fil-ftit ħin li kellna missejna ftit biss tal-punti illi stajna niddiskutu f'dan il-ftit ħin, nixtieq nirringrazzja lilek, Dr. Bernard Grech tal-li kont magħna llum lil mistiedna kollha tagħna li magħhom se niddiskutu dan is-suġġett. Grazzi ħafna. Grazzi tal-li kontu magħna, inselmilkom.